L-Isptar Mater Dei li dam 15-il sena biex inbena sewa lil pajjiżna 5 darbit aktar mill-valuri kuntrattwali oriġinali. Dan sostnih ir-rapport tal-Awditur Ġenerali li sab li Gvern Nazzjonalista kellu nuqqasijiet serji ta' kwalità spejjeż ogħla minn dawk previsti u nuqqas ta' governanza. L-Awditur Ġenerali qal li l-proġett tal-bini kien katalist biex trasforma s-sistemi nazzjonali tal-kura tas-saħħa f'Malta. Iżda l-proġett kien ikkaratterizzat minn nuqqasijiet serji u problemi ta' kwalità spejjeż ogħla minn dawk previsti u oħrajn ta' skadenzi. Mir-rapport tal-Awditur Ġenerali ħareġ li studju komparattiv żvela li l-ispejjeż għad-disinn u l-kostruzzjoni tal-isptar qabżu l-benchmarks internazzjonali relatati mal-ispazju għal kull sodda u l-ispiża għal kull metru kwadru. Din is-sitwazzjoni ġiet riflessa wkoll meta dawn il-parametri ġew imqabbla mal-ispejjeż għad-disinn u l-bini taċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo. Ir-rapport imqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti innota li l-ispejjeż tal-Isptar Mater Dei għal kull metru kwadru qabżu dawk tal-Isptar Serent Nimamo bi 30%. Ġie stmat li l-ispejjeż tad-disinn u l-kostruzzjoni ta' Mater Dei kienu ogħla b'97 miljun euro meta mqabbla mal-Isptar tal-Onkoloġija. B'hekk l-Isptar Mater Dei sewa lil pajjiżna 583 miljun euro. Bir-rapport tal-Awditur Ġenerali nnota li d-disinn tal-isptar ikkontribwixxa parzjalment għar-ratio għoljin tad-disinn u l-kostruzzjoni.